Justin Farrugia ta' 30 sena li jgħix il-Ħamrun inżamm arrestat filwaqt li Yasmin Dimek ta' 24 sena li tgħix il-Ħamrun ukoll inħelset mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara tresqu l-qorti akkużati b'ħasil ta' flus. Fil-qorti il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Tonġo Farrugia u Roberta Zoppardi spjegat kif huma waslu għall-akkużati wara numru ta' xiri ta' karozzi mill-akkużata li wassal biex il-pulizija bdiet tinvestiga li sieħab l-akkużata. Intqal kif l-erba' ħareġ mandat ta' arrest kontra l-imputati u ntqal kif l-investigazzjonijiet bdew f'Jannar tas-sena l-oħra. Il-prosekuzzjoni qalet kif hemm numru ta' xhieda pajżana u l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Id-diviża talbet għal ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba li hemm akkużi ta' natura serja u ntqal kif għad hemm diversi nies li jridu jitilgħu jiġdu. Il-qorti ordnat li l-assi tal-imputati jiġu friżati. Jason Mikallef ta' 26 sena minn Ħattart inżamm arrestat wara tressa l-qorti miex li rċieva pakkett bid-droga kannabis. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Stephen Ryan Mikallef u Marshall Mallija spjegat kif il-pulizija interċettat pakkett li fih kien hemm 9 kilo droga kannabis. Intqal li l-imputat ġie arrestat hekk kif mar jiġbor dan il-pakkett. Raġel ta' 42 sena inħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara tressa l-qorti akkużat li weġġa' gravi lil ħuħ bi strument li taqtaw bil-ponta u anke li għeddet lil ħuħ. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Joanna Piscopo qalet kif ir-relazzjoni bejn il-vittma u l-imputat mi tajba xejn. Intqal kif l-imputat huwa residenti fl-Isptar Monte Carmeli u li għandu l-vizzju tax-xorb. Mara ta' 47 sena ingħatat il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li allegatament nhar il-Ħadd li għadda gidmet u aggredit lil żewġa. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Eman Heyman qalet kif il-Ħadd li għadda l-imputata allegatament marret qalleb l-affarijiet f'garaxx ta' raġel tagħha. Hawnhekk intqal kif il-mara aggredit lir-raġel billi gidmitu. L-akkużata ċaħdet l-akkużi. Fil-qorti, id-diviża qalet kif ir-raġel ġibet fil-mat tal-mara li marret f'dan il-garaxx. Intqal kif il-każ ġara meta l-mara marret tixbor ħwejjiġha. Żewġ tfajliet li għandhom 14 u 16-il sena wieġbu ħatja u ġew ikkundannati sentej ħabs sospiżi għal 4 snin u ingħataw ordni ta' probation għal 3 snin. Dan wara li tresqu l-qorti b'akkużi ta' serq minn diversi magni tal-ħelu f'Novembru li għadda u nhar it-tlieta li għadda. Intqal kif it-tfajla ta' 16-il sena diġà kisret ordni ta' probation. Il-Maġistrat Monika Vella kelmet ċaru tont liż-żewġ imputati sabiex jirriformaw irwieħhom u għalhekk settihom it-tieni ċans.